L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Standard & Poor's tat rating B+ għal kumpanija Ene Malta, filwaqt li qalet li l-ħarsa l-ġejjieni hija stabbli. Fl-istess ħin Standard & Poor's tejbet ir-rating meta analizzat il-kumpanija weħda f'dik li teknikament magħrufa bħala standalone credit profile. Minn CCC dan ir-rating tjieb għal CCC+. Deċiżjoni rari għal din il-kumpanija li fl-modi kienet qabdet it-triq tan-niżla. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi esprima sodisfazzjon għal dan l-iżvilupp. Il-rating tal-Ene Malta waħda kien wieħed batut. Il-permezz tal-upgrade tal-lum ifisser li l-Ene Malta waħda qed tissaħħaħ u li Standard & Poor's jistennew li sal-2017 l-Ene Malta tibda ddaħħal iktar milli toħroġ. Dan huwa kollu pożittiv. Din id-deċiżjoni ttieħdet għax fi kliem din l-Aġenzija r-riski li l-kumpanija tfalli naqsu, anke għax ir-ristrutturar mixi b'ritmu tajjeb. Standard & Poor's innotat kif il-proġett tal-Interconnector qiegħed f'fażi ta' testijiet u l-Power Station tal-Marsant Fit. Reġgħet irrikonoxxiet l-importanza tal-investiment ta' Shanghai Electric Power. Fir-rapport Standard & Poor's tinnota kif il-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżna dejjem kienu fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea u biex din is-sitwazzjoni tinbidel, il-Gvern qiegħed jimplementa pjan ambizzjuż. Il-Ministru Mizzi fisser kif rapport bħal dan jagħti iktar kuraġġ lill-Gvern biex jissokta b'dan l-istess pjan. U r-rapport illum itina s-sodisfazzjoni li nibqgħu naħdmu. Ir-rapport tal-lum għamilha ċara li d-direzzjoni li għaddej biha l-Gvern hija waħda pożittiva u li qed nirnexxu tkun suċċessi fis-settur tal-enerġija.